L-elezzjoni għall-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li saret bejn is-16 u 17 ta' Lulju li għadda kienet ikkaratterizzata minn block vote. Dan il-block vote ieħor mimli-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista fejn nazzjonalisti jimminaw nazzjonalisti oħra tmexxa minn nies tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u minn nies qrib il-kap nazzjonalista Bernard Grech. Fost dawn hemm hu id-deputat nazzjonalista Chris Said, is-sindku tan-Nadur Edward Said. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalu ma' One News li jikkoordinat dan il-block vote kien hemm ukoll Alessandro Farrugia, il-kelliem ta' Bernard Grech. Din tal-block vote fil-Partit Nazzjonalista mhijiex xi ħaġa ġdida. F'Jannar li għadda il-fazzjoni ta' Simon Busuttil għamlet l-istess eżerċizzju fl-elezzjoni għal Kumitat Sezzjonali ta' Taslima li din l-elezzjoni tħassret hekk kif dawk tal-ex-kap Adrian Delija irtiraw il-kandidatura tagħhom. Dan il-block vote imbotta nies li huma tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u ħalla barra lil dawk li kienu fil-fazzjoni ta' Delija. Fost dawk li ħallew barra kien hemm is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borch-Knight. F'April li għadda Borch-Knight ħarġet tgħid li l-partit ta' Bernard Grech għandu il-problemi u li għandu jieqaf idoq l-istess diska. Dan il-block vote ħalla barra wkoll l-avukat Joe Giglio minħabba li dan tal-aħħar jitqies bħala teddida għal kap nazzjonalista Bernard Grech. Iżda Giglio telab saħħa fl-eżekuttiv. Mill-informazzjoni li għandna Giglio rid sieq fl-eżekuttiv biex kun jista' jissielet għall-attakki li qed jagħmlu kontra tiegħu. Dan b'mod partikolari l-klikka tad-deputati nazzjonalisti Chris Said, Carol Aquilina u Jason Azzopardi. Sa dan it-tant fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista reġgħu ġew eletti Francis Zammid Demek, Michael Fanekadami u Alex Perici Kalascione u ma ħadu nofs is-siġġijiet għall-elezzjoni li kien hemm għall-eżekuttiv.